Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil mar żmerġ b'4,500 persuna fil-previżjonijiet li jagħmel brabta mal-qasam tal-impjiegi. Sas-sena 2014, sena wara li nħatar kap tal-Oppożizzjoni, kien għadu qed jgħid li bil-Partit Laburista fil-Gvern il-qatt kien se jitla' 8,000 persuna. Iżda minflok niżel għal 3,500 persuna biex għal darb'oħra Busuttil mar żmerġ bil-kbir. Illum ma jridx jikkummenta dwar is-suġġett. Dr. Busuttil, sa ftit xhur ilu kont tgħid li l-qatt ħajkun iktar minn 8,000 issa iktar minn nofs. Għadek kredibbli? Kif tista' tkun kredibbli? Kemm int kredibbli fuq din, Dr. Busuttil? L-qatt iktar minn nofs, 8,000 li għedtu intom. Kemm inti kredibbli dwarha? Meta kien diġà kap tal-Oppożizzjoni l-Gvern kienet jimplementa qatt ta' miżuri bilan li joħloq ix-xogħol, Busuttil baqa' jirrepeti dak li kien diġà qal qabel l-elezzjoni li bil-Labor fil-Gvern ma jinħoloq xogħol. Iżda minflok tela l-qatt niżel għal livelli li qatt ma kien baxx hekk. Il-previżjonijiet ta' Busuttil dwar ix-xogħol ilhom ħżiena minn dakinhar li ddeċieda li fit-toroq Maltin kellhom jittellaw billboards b'wiċċ Joseph Muscat impinġi aħmar u ta' Lawrence Gonzi impinġi blu. Dakinhar kiteb li l-aħmar ifisser qatt u l-blu ifisser xogħol. Il-Labor huwa garanzija ta' qatt kien iddikjara Simon Busuttil dakinhar viċi kap tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li żied li huwa l-Partit Nazzjonalista li jġib garanzija ta' xogħol. Dakinhar Simon Busuttil ma rridx bidla fid-direzzjoni. Kien qal li l-poplu Malti ma kellux jibdel id-direzzjoni biex jgħid li bidel id-direzzjoni. Iżda id-direzzjoni nbidlet u l-previżjonijiet negattivi ta' Simon Busuttil ma ġrawx. Fil-fatt, skont il-Eurostat, pajjiżna għandu t-tieni l-anqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea.